diskur tal-lejl. Sibi bisfik u ftik il-weda fajn. Moħi jizdejqen kull xkien nara. Inċmara fejn modi għartu zar. Inem missejħa dik l-qattan tixtieq. Fjamma li turi triq. Salaħ nifs flimkien. Qalbi salaħ ħartar ta' żmien. Dejna bħal ħbieb, sibna lena u għalija. Ġenna għalina tnejn. Salaħ ħarwar tal-ġdid. Nisma' leku fil-bot sa tmiem. Lilek ħabbejt għal-bira u għal-lejlek. Lilek u bħalek xejn. Inti kullana ta' tifkiri. Kull xinti tbissem ninsa kull inkwiet. It-toroq tagħna bimlija fjur. Għatini dejku ħalli d-dinja tdur. Il-kwikeb żgħar li jafu bl-isbaħ ġejjin. Ingawdu intu jien. Salaħ nifs flimkien. Qalbi salaħ ħartar ta' żmien. Dejna bħal ħbieb, sibna lena għalija. Ġenna għalina tnejn. Salaħ ħarwar tal-ġnien. Nisma' leku fil-bot sa tmiem. Lilek ħabbejt għal-bira u għal-lejlek. Lilek u bħalek xejn. Salaħ nifs flimkien. Qalbi salaħ ħartar ta' żmien. Dejna bħal ħbieb, sibna lena u għalija. Ġenna għalina tnejn. Salaħ ħarwar tal-ġnien. Nisma' leku fil-bot sa tmiem. Għaxina lilek dejjem ħabbejt għal-bira u għal-lejlek. Lilek u bħalek xejn. Salaħ nifs flimkien. U prosit hemmhekk Olivia Lewis. Bewsa kif aħna? No, grazzi ħafna, sala ta' tajba. Grazzi tal-li l-għajt istadina tagħna. Aħna dejjem onorati li konna l-Olivia magħna. Isma' kif mort fl-għajt tajjeb? All right. Tfigolli. Insomma, mux Vera, il-ħelu mux mela mhux bħali għax gil. Imma nduq naqra minn kollox. Nejjina il-ħelu tradizjonali nitġennana li. Allura meta jasal xi festa Mela mux hekk. fi golla wahda? Le, Lanqas nasnej u nejn, laqsi tlieta. Bil-bajt kollox. Kollox. Intant sol-aħħar jason goħra li intom tistgħu tibgħatu f'SMS 5061-4997 biċ-ċans li tirpu ħafna rigali ukoll grazzi l-Olivia li kienet magħna naraw l-Olivia aktar tard ukoll waqt il-programm tagħna. Infakkarkom ukoll fil-Facebook page tagħna